Il-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tkellmu dwar l-irwol importanti li għandhom maqdiet mhux governattivi fis-soċjetà. Il-kandidat Mario Farrugia Borg qal li wieħed mill-ewwel għanijiet tal-kandidati għandu jkun li jagħti widen lill-NGOs. Sostna li l-mod li bih organizzazzjonijiet non-governattivi jiksbu fondi mhux talli mhuwiex prattiku iżda huwa proċess komplikat li spiss hemm bżonn persuni speċifiċi li jafu jagħmluh. Ħafna drabi sosta Mario Farrugia Borg, organizzazzjonijiet non-governattivi ma jkollhomx biżejjed riżorsi umani biex jagħmlu dan u allura jispiċċaw jitilfu l-fondi. Faħħar il-fatt li għall-ewwel darba l-Gvern ħatar segretarju parlamentari responsabbli apposta u ffukat fuq l-akkwist ta' fondi Ewropej. Fiċ-ċentru tal-organizzazzjonijiet non-governattivi tax-Xewkija indirizza lil dawk preżenti wkoll il-kandidat Charles Guder. Tenna li l-NGOs fawdex għandhom sfidi doppji biex isemmaw leħinhom u jakkwistaw fondi u hawn nissuġġerixxa l-kunċett ta' clusters. Kunċett adottat barra minn Malta li kkategorizza żoni ma' xulxin u bekk jiġi faċilitat l-aċċess għal fondi. Fakkar li minkejja li meta ġie ffirmat it-Trattat ta' ftehim mal-Unjoni Ewropea Għawdx kellu jiġi rikonoxxut bħala reġjun. Dan sal-lum il-ġurnata mhuwiex isir. Saħaq li qatt ma twettaq studju soċjo-ekonomiku biex ikun jista' jitħejja pjan konkret għal ġid tal-Gżira Għawdxija u enfasizza r-rieda tiegħu li jopera uffiċċju minn Għawdex jekk jiġi elett bħala membru parlamentari Ewropew.